Ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza u l-Fondazzjoni Midlama d-Dawl li permezz tiegħu se jistoktaw numru ta' servizzi li l-Fondazzjoni diġà tat lill-priġunieri u l-familji tagħhom, kif ukoll se jiġu maħluqa servizzi oħrajn ġodda fosthom bit-twaqqif ta' halfway house fil-Virgu. Dan tħabbar fi stqarrija mill-istess Ministeru fejn ġie spjegat li f'din id-dar il-Fondazzjoni se tkun qed tilqa' numru ta' priġunieri li jkunu waslu fl-aħħar parti tas-sentenza tagħhom sabiex iwettqu programm ta' riabilitazzjoni qabel jerġgħu jintegraw lura mas-soċjetà. Il-Gvern se jkun qiegħed jinvesti aktar minn 1.1 miljun euro sabiex il-Fondazzjoni tkun tista' tiftaħ din id-dar biex tgħin fir-riabilitazzjoni tal-priġunieri u tgħin il-familji tagħhom. Din id-dar hija mistennija tiftaħ il-bibien tagħha f'Ottubru li ġej. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri li kien preżenti għal dan il-ftehim sostna li din il-kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Midlama d-Dawl hija waħda kruċjali immens u diġà qed tħalli ħafna effetti pożittivi. Qed nibqgħu ninvestu fir-riabilitazzjoni ta' dawk li jkunu qegħdin skontaw sentenza ta' priġunerija. Qed nagħmluh dan anke viċin mal-għaqda volontarja Midlama d-Dawl. Fejn qed nagħmluh anke permezz ta' 3 proġetti, żewġ proġetti li diġà bdew jiffunzjonaw, it-tielet wieħed se naraw il-frott tiegħu proprju fix-xhur il-ġejjin. Il-Ministru Camilleri saħaq li l-proċess ta' riabilitazzjoni huwa ferm importanti għaliex dan mhux biss jagħti formazzjoni lill priġunieri lura sabiex jerġgħu jaqbdu r-rotta tajba f'ħajjithom, iżda jgħin ukoll sabiex tonqos ir-rata ta' reċidiviżmu fil-komunità tagħna. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Midlama d-Dawl George Busuttil qal kif permezz ta' dan il-ftehim ġiet ikkonsolidata il-ħidma tal-Fondazzjoni qalb il-priġunieri. Dan bil-ftehim li għadna kemm iffermajna se nikkonsolidaw il-ħidma ta' Midlama d-Dawl għat 3 snin li ġejjin. Se nkun nistgħu nkomplu bil-proġetti li għandna li huma sessjonijiet ta' terapija tal-familja għal dawk il-priġunieri familji tagħhom li għandhom xi ħaġa li mhix qed taħdim tajjeb fil-familja. Inkomplu nużaw u nattrezzaw aħjar il-post li għandna fej il-priġunieri ġew jiltaqgħu mat-tfal tagħhom u nlestu nibdew noperaw ir-residenza fil-Birgu li aħna tinsejħu dar bla ħitan. Il-ftehim ġie ffirmat mis-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Manuel Bsajla, il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi Chris Segeresma, iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Midlama d-Dawl George Busuttil u d-Deputat Chairperson tal-istess Fondazzjoni Matthew Aġus.